Fiktar artikli dwar x'wassal biex il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil tilef l-elezzjoni ġenerali kien imiss lill-eks kandidat nazzjonalista Gejtu Vella li jgħid tiegħu. F'artiklu bit-titlu All About You, Vella tkellem dwar kif skontu ħafna fil-Partit Nazzjonalista ma kienux qed iġibu l-ġid komuni l-ewwel u qabel kollox. Skont Gejtu Vella kien hemm grupp ta' persuni li kienu minn ta' quddiem fil-Partit Nazzjonalista li ħadmu, ħadu ħsieb u mexxew l-aġenda personali tagħhom u mhux għall prestazzjoni elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Gejtu Vella qal li l-interess individwali u l-aġenda personali għandhom jinbidlu fi sforz kollettiv u nnota li triq il quddiem għall-Partit Nazzjonalista hi waħda diffiċli ferm. Qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista għandu jieqaf immedjatament jipprova jimita l-istil politiku tal-Partit Laburista. Fattur ieħor li fi kliem Gejtu Vella wassal għat-telf elettorali kien li l-Partit Nazzjonalista naqas milli jagħmel dialogu miftuħ mal-imsieħba u l-poplu ġenerali. Qal li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ strateġija, iżda biex jitmexxew l-istrateġiji jridu kap. Kap li għal Vella għandu jkun onest, ġust u juri li kapaċi jifhem. Il-kap il-ġdid irid ikollu miegħu nies leali u jieħu deċiżjonijiet fl-interessi demokratiċi. Għaldaqstant l-eks kandidat nazzjonalista Gejtu Vella qal li l-kap il-ġdid irid jara li dawk fdati fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista jaħdmu u jkollhom f'qalbhom il-ġid komuni u mhux l-interess personali. Xi ħaġa li fi kliemu ma ġratx.